Il-membri tal-Kunsill ta' taslimet jisqgħu li l-pont huwa fi stat perikolus ħafna u minkejja li l-awtoritajiet ġew informati bil-periklu kważi 3 snin ilu għadu ma seħħxejn. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Kunsillier Slimis Cyrus Engerer qal li dan il-pont jaqa' taħt ir-responsabilità tat-Transport Malta. Huwa qal li f'Jannar tal-2008 daħal rapport flasa ta' San Ġiljan li waqgħu xi ġebel mill-pont iżda ħadd ma ħapassi. Iva għadin namlu appell il-Transport Malta li taħta jaqa' responsabilità ta' dan il-bridge ta' Old College Street. Inna namlu dan l-appell 3 snin u nofs issa għandna l-emails kollha hawnhekk f'idejna fejn qegħdin nappellaw sabiex ittieħed azzjoni immedjata għaliex dan il-bridge huwa ta' periklu mhux biss għall-karozzi li għaddejjin minn fuq, però huwa ta' periklu wkoll għall-pedestrians li jimxu minn taħt il-bridge. Kien spjegat li l-aħħar każ ta' ġebel li waqa' mill-pont kien 15 ilu u dak il-ħin kienet għaddejja persuna minn taħt il-pont. Minkejja li l-Kunsill bat ittra lil Transport Malta laqas acknowledgement marċiva. Din hija xi ħaġa ta' safety importanti ħafna rridu żewġ affarijiet. Number one li jsir xi tip ta' struttura biex ma jaqgħux ġebel u affarijiet fuq in-nies u fuq il-vehikli li għaddejjin minn hawn. Mbagħad number two jsir jew reconstruction tal-bridge jew kellha jaraw kif jistgħu jirranġawh biex dan il-bridge jerġa' jfunzjona għax din hija parti utili ħafna ta' taslima. Intant, Transport Malta qalet li l-pont jaqa' taħt ir-responsabilità tal-Kunsill Lokali ta' Taslima. Intant, il-bira ħal darba oħra sali pit-toroq ta' bejn Triq Imrabat u Triq Rudolf kien ix-xena ta' kajos sħiħ. Dan kien it-tieni inċident ta' traffiku bejn xarabank tal-Arriva u karozza. Għal madwar nofsija, it-triq sfat iġġamjata sakemm tneħħew min-nofs. U llum konġestjoni kbira ta' traffiku minħabba illi mill-istess triq u fl-istess ħin għaddew 4 xarabanks. Waħda minnhom saħan sitra sabet diffikultà biex timmanuvra minħabba l-kobor tagħha. U meta rnexxiela d-dur sabet traffiku kbir minħabba li aktar il fuq żewġ xarabanks oħra tal-Arriva ma setgħux jgħaddu 2 xulxin. Kif ixed dan kollu fil-filmat li għandu f'idejh One News.